Ġiet imnedija t-tielet strateġija nazzjonali dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Strateġija li qed tkun meqjusa bħala waħda importanti ferm fid-dawl tal-każijiet dejjem jikbru ta' vjolenza domestika, fosthom il-każ traġiku ta' Bernice Kassar il qatlet sena ilu. Din l-istrateġija se tkun tinkludi fost oħrajn tisħiħ tal-liġijiet preżenti, aktar appoġġ lil vittmi li jkunu għaddejjin minn xi tip ta' abbuż, kif ukoll se twassal biex tiżdied il-prevenzjoni permezz ta' kampanji edukattivi u ta' għarfien. Strateġija tinkludi miżuri u azzjonijiet li jridu jitwettqu sabiex tkompli titrażżan il-vjolenza. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tnediet din l-istrateġija, il-Kummissarju dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Samantha Paġi Kazan saħqet dwar l-importanza li kulħadd jingħaqad ban wieħed kontra l-vjolenza. Hija qalet li din hija strateġija li se tkun qed tħares lejn viżjoni aktar fit-tul fejn se jkunu elevati l-aspettattivi u l-standards fid-diversi aspetti li jmiss magħhom dan is-settur tant delikat, fejn fost oħrajn se tkompli ssir riforma fil-qrati, it-tisħiħ tal-irwol tal-mara u jkunu identifikati l-isfidi speċifiċi anke għal għawdex. Fija l-istrateġija 81 azzjoni, ġifieri tkompli tibni fuq dak ix-xogħol li diġà sar, imma wkoll inkunu qegħdin inħarsu lejn aspetti differenti, bħal pereżempju nkomplu nsaħħu t-taħriġ għal professjonisti biex dejjem ikunu mamra bi-skills neċessarji biex jagħtu s-servizzi minn dak l-aspett, però wkoll ħankunu qegħdin inħarsu lejn miżuri bħal pereżempju illi naraw prassi anka f'livell internazzjonali fejn jidħol il-kwistjoni tal-manteniment fejn ġenituri illi jkunu jiddependu mill-partners tagħhom li fil-passat kienu vjolenti fuqhom li anka jkunu ħarġu minn din is-sitwazzjoni tal-vjolenza domestika issa jkunu wkoll qegħdin jingħataw aktar għajnuna biex ukoll fejn jidħol kwistjoni tal-manteniment ma jkunx hemm il-poter li jibqa' fidejn l-aggressur. Samantha Paġi Kazan qalet li l-edukazzjoni tibqa' l-qofol għal prevenzjoni fejn iridu nkomplu nħeġġu lin-nies biex jersqu l-qudiem għall-għajnuna. Hija saħqet li wieħed irid iħares lejn il-vjolenza minn aspett holistiku filwaqt li jkun offrut aktar support fejn jidħlu l-akkomodazzjoni u l-impjiegi. Min-naħa tagħha Mart il-Prim Ministru Lidja Qabela saħqet li huwa importanti li din l-istrateġija ma tibqax biss fuq il-karta, issa tibda tkun implementata. Qalet li qtil ta' Bernice Kassar li seħħ propju sena ilu kompla jitfadawl fuq bidliet il pajjiż għandu jagħmel dan sabiex indirizza r-realtà tal-vjolenza domestika. Dan wara snin sħaħ li matulhom il-Gvern baqa' ma ndirizzax din il-pjaga li qed tifni diversi familji.